Emvin Cremona, Robert Caruana Dingley u Espiri Barté huma biss ftit mill-ismijiet kbar ta' artisti Maltin li tħarġu fl-Iskola tal-Arti. Din l-iskola għadha tħarreġ il-lat sabiħ ta' studenti sal-lum il-ġurnata. Fost oħrajn kors fuq il-figura umana, motiv li minkejja li ilu jiġi mistħarreġ xorta jibqa' jingħata nifs ġdid, din id-darba b'mezzi diġitali. L-istudju tal-figura, mill-figura mill-veru, jidħol kważi f'kull kors li għandna fejn tidħol prattika, kemm preparazzjoni jew inkella tagħlim tad-disinn, drawing u painting. Jiġifieri bħala preparation u jisu bħala sfida, bħala challenge, parti mill-programmi, pittura, skultura, imma wkoll jidħol bħala suġġett speċifiku għandna żewġ korsijiet, 3 korsijiet din is-sena, żidna kors ieħor fuq il-figura insej, ġifieri figure drawing, figure painting u għandna wkoll kors fuq creative approaches to figure drawing and painting. L-istudju tal-figure drawing in the nude ma kienx aċċettat. Ġifieri l-istudenti hawnhekk kienu jagħmlu studju tal-figura umana imma jew minn plaster casts u daw kienu jkunu plaster casts magħmulin fuq figuri Rumani jew Griegi jew rinaxximentali jew inkella ta' studenti tal-iskola stess imma kienu jkunu fil-ġibs u l-istudenti kienu jikkupjaw daw il-figuri jew inkella kienu jimmodellaw lil xulxin. Ġifieri l-istudenti stess ikunu modelli dejjem bil-ħwejjeġ. Fit-tletinijiet 36, 37, kien hawn artist Malti kien jismu Josef Kallija li prova jwaqqaf skola tan-nudu. U fil-fatt waqfet din, kienet Old Main Street hawnhekk il-belt, huma operat għal żmien qasir ħafna għax kienet qajmet kjas insomma, daw kien ikollhom modella veru jew modell bla ħwejjeġ. U mill-lider l-istorja tgħid li kien hemm xi nies kienu jmorru mhux biex ipenġu ma biex inemsu. U l-iskola insomma kellha tagħlaq ħeżrem għax kienet kważi se tqajjem skandlu. Ovvjament, żmiet inbidlu u bil-mod l-iskola ġewwa din l-iskola tal-arti beda jkun hawn studju tan-nude bla ebda problemi. Ma fil-fatt hija pjuttost reċenti meta dan it-tip ta' studju beda jseħħ din l-iskola, qed nitkellmu dawn l-aħħar 20 sena, mhux iktar. L-istudju tal-figura twassal tidħol kemm fil-pittura, kemm fl-inċiżjoni u anke fl-iskultura. Għax ikollok studenti fejn il-figura tkun is-suġġett favorit tagħhom u jkunu jistgħu jelaboraw fuqha u joħorġu b'affarijiet ta' immaġinattivi, proġetti li jibbildjaw, jibnu fuq il-figura nnifisha. Propjament jien kont impinġi b'mod tradizzjonali biż-żejt, ċarkol, lapes, eċetera. U daqs xi sen ilu deċidejt li nipprova l-arti diġitali u dik il-ħaġa li m'għandekx limitazzjoni fiżika tħallik tibqa' tesplora jisom postijiet ġodda li f'dinja fiżika ma tantx tista' tasal ċerti trofijiet. L-iskola għandha arkivju rik ħafna ġifieri patrimonju enormi. Għax kull artist, kull student li eventwalment sar artist li tgħallem din l-iskola kien hawn l-użanza, anzi r-regola, li kienu jħallu xogħol hawnhekk. Ġifieri hawnhekk għandna eluf ta' drawings, ta' skultura, ta' xogħlijiet li l-istudenti ħadmu jew hawnhekk waqt li kienu l-iskola. Ġifieri matul is-snin, minn qatt 4 snin, minn qatt ta' 6, minn qatt ta' ħafna iktar, minn qatt ta' snin twal jiġi hawnhekk u kienu jħallu xi xogħol dejjem. Ġifieri xogħol kważi ta' kull student li kien jiġi hawnhekk. Ix-xogħol li warajja hawnhekk huma żewġ figuri ta' wieħed mill-aqwa studenti li kellha l-iskola. Guido Cali Corleo kien jismu, fil-fatt kien jiġi mill-famuż forsi Franzja fuq Giuseppe Cali. Dan kien student brillanti x-xogħlijiet li għandna tiegħu juru artist ta' livell kien għadu student, imma ta' kalibru għoli ħafna. U dan ovvjament kien ingħata l-scholarship ma jistudja Ruma. Ma mill-lider sa problema mal-professur Ruman, kellu karattru naqra forsi b'saħħtu naqra diffiċli, u dawn mill-lider kellhom ħafna xi jgħidu bejniethom. Tant kellhom xi jgħidu lill-istudenti li marru wara Maltin, bħal Willy Apa pereżempju, sabuha diffiċli ħafna li jirrelataw mal-professur Dan Carlo Siviero, kien jgħallem fl-akkademja.
l-istudju tal-figura għadu importanti sal-lum. U l-lum anke f'din l-iskola, la volja s-sillabu ovvjament, u l-mod kif nagħmlu tbiddel radikalment minn żmien meta fetħet minn l-20 l-istudju tal-figura, in the new, dissa kif qed ngħidu, jew ħafna drabi, għadu ovvjament essenzjali, importanti ħafna fil-mod kif nagħmlu.